Gvern Laburista se jkun impenjat biex l-industrija ta' remote gaming tkompli tattira investiment ġdid. Għal dan il-mexxej Laburista Joseph Muscat waqt żjara fil-fera lokali f'Santa Venera tal-kumpanija Betfair bħala parti mill-attivitajiet tal-Partit Laburista għal-jum il-ħaddiem. Apparti Malta, l-kumpanija Betfair hija mifruxa f'diversi pajjiżi oħra fosthom l-Italja, id-Danimarka, ir-Renju Unit u anke l-Awstralja. F'pajjiżna il-kumpanija ilha miftuħa mis-sena 2005. Mis-settur tal-gaming f'Malta huwa settur li kiber, settur li qed jipprovdi ħafna jobs, settur li qed jipprovdi ħafna jobs tajbin ukoll kemm għal Maltin kif ukoll għall-expats. U nifhmu wkoll li rridu kemm jista' jkun inkomplu ngħinuh biex ikompli jifjorixxi u jkompli jikber. Aħna l-commitment tagħna qiegħed hemmhekk. L-avvenimenti sportivi prinċipali ġeneraw ma' 70% tan-negozju kollu għall-kumpanija Betfair. Fih dan il-kumpanija jeżisti tim ta' integrità li investiga kull tip ta' dubju fuq avvenimenti sportivi b'riżultati suspettużi. Betfair hija impenjata li tibni fuq 7 snin ta' suċċess f'pajjiżna li matulhom impjegat 170 ħaddiem. Il-ħsieb tal-Partit Laburista ċertament ikun li jkompli jsaħħaħ l-istruttura regolatorja biex ikompli għamil iktar flessibbli u kompetittiva u li tirreaġixxi għas-sitwazzjonijiet li jkunu qegħdin jiżviluppaw fuq il-livell internazzjonali nagħmlu minn kollu biex nipproteġuh bħala industrija wkoll lokali li qiegħda wkoll tifjorixxi.